Parti mit-tkabbir ekonomiku ta' Gvern Laburista u l-potenzjal li pajjiżna jinbidel f'ċentru marittimu fil-Mediterran. Waqt il-programm Issues ippreżentat minn Antoinette Falzon, il-ġurnalista Vanessa McDonald ikkritikat il-pjan li kien ippropona gvern preċedenti fiż-żona tal-Malta Shipbuilding u qalet li dan il-pjan ma kienx irnexxa. Ġa kien hemm sforz mill-gvern li joħorġ dan International Call for Proposals għal da sit. Dik id-darba l-offerti li daħlu kienu il-veru mingħajr interess. Fil-jiem li għaddew il-gvern ippubblika espressjoni internazzjonali ta' interess biex din iż-żona tkun żviluppata f'ċentru marittimu ta' eċċellenza. Vanessa McDonald faħret il-pjan marittimu tal-gvern il-ġdid. Il-Call for Proposals li ħarġ tal-gvern ta' 45 sena mhux 30 sena. U ċens. Għaliex hemm differenza ġifieri, għaliex kien hemm daqshekk interess. Għax darba hemm il-possibilità li minflok tieħu is-sit. Tieħu biċċa. Il-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi żgħar Chris Cardona qal li huma 43 investitur li ġabru dokument ta' espressjoni għal dan il-proġett. Dawn juru biċ-ċar fiduċja sieħa fil-Gvern Laburista u fl-ekonomija Maltija. Il-potenzjal li għandu dan is-settur jekk ħanemnu fih vera huwa mingħajr barriri, mingħajr limitu. Fl-istess programm tqajjem ukoll il-punt tal-proġett li propona il-Gvern li jsir pont bejn Għawdex u Malta. Michael Grech, il-President tal-Kamra tal-Kummerċ ta' Għawdex, tkellem dwar il-potenzjal ta' dan il-proġett. Ġifieri qabel l-elezzjoni għaraf il-problema serja ta' Għawdex x'inhi. Michael Grech qal li n-negozju kemm f'Għawdex u kemm f'Malta jistgħu jibbenefikaw mill-pont bejn iż-żewġ gżejjer.